Bonġur kulħadd, ilbieraħ fuq diversi gazzetti ġie mxandar proposta li allegatament l-MEA għamlet fil-konfront tal-ħaddiema li jaħdmu fis-servizz tas-saħħa illi tassew qed jagħmlu xogħol onorabbli u qed jagħmlu dmirijiet kbar anke ħinijiet straordinarji qegħdin jagħmlu sabiex jgħinu l-pajjiżna jitaffi minn dis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Huma talbu li jkun hemm aktar ħlas għal dawn il-ħaddiema li tassew ngħidu li aħna wkoll naqblu li jkun hemm ħlas għalihom dawn għax tassew qed jagħmlu ħidmiet kbar. Iżda il-proposta hija sabiex jitnaqqsu l-allowances minn ħaddiema oħra li qegħdin jaħdmu fis-settur pubbliku. Aħna tassew nemmnu li l-ħaddiema tas-saħħa għandhom jiġu kompensati ta' dak kollu li qegħdin jagħmlu bħalissa, iżda m'għandux ikun ta' kastig għal ħaddiema oħra. Tajjeb li ninnutaw illi ħaddiema tas-sigurtà, pulizija, soldati, correctional officers, anke dawk ta' dwana qed jagħmlu sagrifiċċji kbar, qed ikunu il-bogħod mill-leżis tagħhom u qed jagħmlu anke ħinijiet illi qed jikkumpensaw għal affarijiet oħra biex jgħinu s-sitwazzjoni nazzjonali. Bħal ħaddiema ta' dwana fejn huma qegħdin jagħtu ċertu perkaċċji allowances li huma kienu jkollhom qabel sabiex tmur fil-kaxxa tal-gvern. Ħalli huma jgħinu aktar din is-sitwazzjoni. Ħaddiema oħrajn tal-Public Works li għadhom għaddejjin bil-ħidmiet tagħhom huma wkoll offrew anke xi ġranet tal-lif sabiex jgħinu. Ħaddiema tal-awas li kontinwament qed jgħinu residenti fiċ-ċentri miftuħa. Ħaddiema tal-manutenzjoni li jinsabu kullimkien f'kull dipartiment f'kull ministeru fejn qed imorru f'kull post, anke postijiet li jista' jkun hemm infezzjoni. Dejjem naraw li jkun l-ilbies protettiv, però dawn qed ikomplu ħidmithom anke f'postijiet li jistgħu jkunu riskjużi. Għandek diversi ħaddiema li jkomplu x-xogħol tagħhom, oħrajn bħal l-End Authority u l-End Registry li jaħdmu kontinwament through telework u ma waqfux u anke sidilhom ħinijiet tista' tgħid. Identità Malta l-istess. Identità Malta għandek sezzjonijiet fejn ħaddiema li jekk jinsabu daqsxejn kwieti jgħinu sezzjonijiet oħrajn biex jikkompensaw hekk kulħadd iġorr il-peace flimkien, qed ikun hemm teamwork tassew, tkun hemm anke teleworking, funzjonijiet. Ħafna dipartimenti fis-servizz pubbliku u anke aġenziji u awtoritajiet fis-settur pubbliku ma waqfux ħidmithom. Inbidel ix-xogħol, iva, ċertu servizzi ma jistgħux jingħataw bħal qabel minħabba direzzjonijiet tal-Gvern ċentrali sabiex aħna nieħdu ħsieb saħħitna, iżda x-xogħol baqa' għaddej. Illum jidher illi l-MEA ċċarat aktar il-pożizzjoni tagħha. Illum jew ilbieraħ fejn hija qalet illi kienet qed tirreferi għal tnaqqis minn pagi u salarji ta' ħaddiema li jista' jkun qegħdin idle jew wieqfin jew m'għandhomx jagħmlu. Jiena min-naħa tiegħi fejn aħna l-Workers Union nirrappreżentaw ma naf imkien illi l-ħaddiema tagħna li aħna din nirrappreżentaw qegħdin idle. Xorta waħda għadhom jagħmlu x-xogħol, skedi tagħhom inbidlu, offrew anke l-ħinijiet tax-xogħol tagħhom biex temporanjament jikkumpensaw għal din is-sitwazzjoni, kien hemm min l-ħinijiet tas-sajf iresqulu aktar il quddiem u ħajkun hemm il-ħinijiet tax-xitwa anke aktar tard. Kien hemm oħrajn illi x-shift tagħhom ir-rosters inbidel ta' taħt fuq sabiex l-operat jaħdem aħjar. Qed ikun hemm kooperazzjoni kbira bejn kemm l-employers fis-servizz u fis-settur pubbliku u kemm il-ħaddiema tagħhom. Għaldaqstant le ma nemminx li għandhom ikollhom tnaqqis dawn. Tajjeb ukoll wieħed jinnota li s-servizz pubbliku l-Gvern ċentrali wkoll ħareġ xi direzzjonijiet fejn kien hemm xi tnaqqis ta' allowances għal ħaddiema li jistgħu jinsabu fuq telework. Allowances li huma marbutin ma' ċertu dmirijiet. Anke oħrajn li jisma' minħabba r-rosters tagħhom inbidlet, pereżempju kellek min qabel kien bix-shift mit-tnejn sal-ħadd, illum il-ġurnata qed jaqra mit-tnejn sal-ġimgħa u ġie jaqra anke l-ħinijiet office hours. Minn hemmhekk jekk huwa kien qed jieħu xi shift allowance minħabba li kien jaħdem day night rest off pereżempju, dan intilfitlu. Jiġifieri diġà hemm ċertu ħaddiema li diġà qed joffru għadhom jagħmlu ħinijiet tagħhom. Iva, allowances marbutin ma' dmirijiet, jiġifieri jekk ċertu dmir m'għadux jinqeda wieħed ma jkunx eligibbli għaliha, dik aħna nifhmuha. Però
tant ieħor wieħed irid jifhem illi l-ħaddiema fehmu s-sitwazzjoni qed jagħmlu l-almu tagħhom, qed jagħmlu d-dmirijiet tagħhom mill-aktar mill-aħjar u anke ċertu drittijiet li huma inqatawlhom sabiex huma jgħinu lis-sitwazzjoni. Bħal ħaddiema ta' dwana li verament offrew ċerti barkaċċilli kellhom biex jgħinu s-sitwazzjoni tagħhom il-ġurnata. Jiġifieri le m'għandux ikun hemm kastig fuq il-ħaddiema illi tassew qed ikomplu jwaqtu dmirjietom. Jekk hemm xi ħaddiema idle, nerġa' ngħid, jiena dan ma nafx bih u nista' nitkellem biss għall-membri tiegħi li jiena nirrappreżenta. Fejn aħna nirrappreżentawhom mill-General Workers Union, il-ħaddiema tagħna għadhom qed jaħdmu bi sħiħ u qed jagħtu kontribuzzjoni tassew sħiħ għall-pajjiż biex jgħinu dawn il-mumenti diffiċli. U għaldaqstant għandhom nirrikonoxxu l-ħidma tagħhom u mhux nikkastigawhom. Fil-waqt li tajjeb li ninnota illi iva nemmen illi ħaddiema tas-saħħa għandhom jiġu kompensati bi sħiħ tax-xogħol li jagħmlu. Fil-fatt aħna konna diġà f'diskussjonijiet qabel u kien hemm it-talba tagħna sabiex naraw anke li ikun hemm ċertu allowances għal din is-sitwazzjoni illi tingħata l-ħaddiema kollha li qed jagħtu servizz straordinarju. Ħaddiema li jinkludu wkoll cleaners illi qegħdin ikunu f'dal-postijiet u b'mod kontinwu u ta' kuljum qegħdin jagħtu servizz mill-aħjar fid-dmirijiet tagħhom fuq bażi ġurnaliera ta' kuljum. Għaldaqstant għandu jkun hemm kooperazzjoni kif ikun hawn mis-soċjetà kollha, nobdu d-direzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa u tal-Gvern ċentrali sabiex noħorġu minn dis-sitwazzjoni malajr kemm jista' jkun minħabba li hawn min qed iħoss ċertu peace fuqu kemm soċjali, finanzjarju u anke tkun hemm effetti fuq is-saħħa mentali tagħna. Għaldaqstant nikkooperaw ilkoll flimkien nobdu minn dawk id-direzzjonijiet kollha sabiex noħorġu minn dis-sitwazzjoni hekk kera mill-aktar fiss. Nirringrazzjakom u lkoll kemm aħna nipproteġu l xulxin. Grazzi.